xtaqtek kont dejja bidejk ġewwa jdejja biex turini triq li tlift. Ibqa' ħdejja friski memorji tat-tifla ċkejkna li f'ħoġru konti żżomm. Għajnejn daħkana bħal sa niftehmu m'hemmx son ta' kliem bil-fom. Kemm xtaqtek kont dejja bidejk ġewwa jdejja jekk kif sirtna fihom. Kemm xtaqtek kont dejja bidejk ġewwa jdejja f'ħoġrok li b'nistajt issom. Ibqa' ħdejja nixtieq nieħdek qiegħda b'għajnejk dritt f'għajnejja biex tgħidli kif tinsab. Jekk qiegħed tismani urini b'sinjali li minn ħdejja qatt ma tlaq.